19 ta' Lulju. Għal aktar tarif jew biex tapplika żur umtalmalta.org jew ċempel 7922 6606. L-isem tal-Missier, tal-Imera, tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-la u laqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. U miegħek ukoll. Merħba lil daw kollha qed iseguna fuq il-mezzi ta' komunikazzjoni. Illum niċċelebraw u nitolbu speċjalment għal tusija tiegħu il-Papa li qed jagħlaq 12 sena mill-tmexxija tal-pontifikat tiegħu u speċjalment nitolbu għalih għall-mulejja tiegħu l-għajnuna u s-saħħa biex niċċelebraw tajjeb din l-Ewkaristija tolbu fl-Alla ta' kemm il-darba aħna nqasnieh. Int ħanin bil-bosta ma' kull min isejjaħlek mulej ħniena. Mulej ħniena. Int kollok tiba mal-mitinbin, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int avukat tagħna quddiem il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna li Alla jista' kollox jaħfir in-nadnu bietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Għamel mulej li ħsiebna ikun dejjem f'dak li hu sewwa, ħanamluh bil-ħeġġa ta' qalbna biex aħna li mingħajrek maħna xejn. Isaħħilna ngħixu kif jogħġob lilek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' Ester. Is-Sultana Ester qabada biża' l-mewt u fitxet il-ken tal-mulej. Imbagħad talbet lill-mulej Alla ta' Iżrael u qaltlu: Mulejja, int waħdek is-Sultan tagħna, għejni għax jien waħdi u m'għandi ebda ken ieħor ħliefek u bħalissa għaddejja minn periklu kbir. Sa minn xkuniti fih dan il-familja ta' missirijieti jien kont nisma' li jint mulej għażilt lill-Iżrael minn fost il-ġnus kollha u l-missirijietna minn fost l-antenati tagħhom biex ikunu l-wirt tiegħek għal dejjem u għamilt magħhom skont ma wedthom. Ftakar fina mulej, uri ruħek fi żmien l-hemm tagħna u qawwili qalbi, sultan fuq l-allat u setan fuq kull seta. Qed li kliem f'waqtu fuq fommi għal quddiem lill-jum u dawwarlu qalbu u mlilu mibeda għal dak li ħada kontra tagħna biex isib tmiemu u kull min jaħsibha bħalu. Iżda lilna ħlisna bil-qawwa ta' jdejk u għejni, lili li jiena waħdi u m'għandi lil ħadd ħliefek mulej. Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħajr lill-Alla. Meta sejjaħtlek int weġibtni flimkien, meta sejjaħtlek int weġibtni. Irrodlok ħajr mulej b'qalbi kollha, għaliex jint smajt minn fommi quddiem l-Allat irrid nannilek. B'fiċċ l-art nixteħed u quddiem is-santwarju tiegħek flimkien, meta sejjaħtlek int weġibtni.
irrodlok ħajra t-tiba u l-fedeltà tiegħek, għax int kabbart ismek u kelmtek fuq kollox. Meta sejjaħtlek int weġibtni, kattar li l-qawwa f'ruħi, flimkien, meta sejjaħtlek int weġibtni. Il-lemenet tiegħek is-salvani, il-mulej iżom kelmtu miegħi, it-tiba tiegħek mulej tibqa' dejjem, la titlaqx emil idejk, flimkien, meta sejjaħtlek int weġibtni. Oħloq fija qalb safja u Alla, rod li lena tas-salvazzjoni tiegħek. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: itolbu u jingħatalkom, fittxu u ssibu, ħabtu u jiftħulkom. Għax kull min jitlob jaqla, min ifittex isib u min iħabbat jiftħulu. Minu dak il-bniedem fostkom li jekk ibnu jitolbu biċċa ħobż sejjer jagħtih ġebla, jew jekk jitolbu ħuta sejjer jagħtih serb. Mela jekk intom nies żiena bħalkom tafu tagħtu l-uliedkom ħwejjeġ tajba, kemm aktar missierkom li hu fis-smawijiet jagħti ħwejjeġ tajba l min jitlobhomlu. Mela dak kollu li tridu li l-bnedmin jagħmlu lilkom, għamluh ukoll intom lilhom, għax din il-liġi u l-profeti. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Is-siltiet kollha li smajna llum kollha ikellmuna fuq it-talb. Smajna l-esperjenza tal-Sultana Ester illi kienet medda, il-ħajja tagħha kienet medda u anki l-ħajja tal-poplu tagħha. U għamlet talba b'kuraġġ kbir. U anki kellha ħerqa kbira li l-mulej jisma' it-talba tagħha. Kienet tant ħerqana illi titkellem mal-mulej u b'qalb miftuħa tgħidlu inti għalik il-poplu tagħna intażiltu. Issa idħol għalih. Idħol għalih. Kienet lesta li hi stess tidħol quddiem is-sultan. Alla volja ma kienx bata għaliha. Kienet xi ħaġa kbira li setat twassal għal mewt, imma kienet lesta li tagħmilha. U talbet bil-ħerqa l-poplu tagħha. U Alla sema it-talba tagħha. Hija l-ħerqa kbira illi inti u jien kultant niġu f'sitwazzjonijiet ibsin ħafna. Din kienet medda b'tal-mod. Aħna kultant niġu f'sitwazzjonijiet li jħawduna, li jaqtawna qalbna, li jfixkluna u qisu ma nsibu l-ħadd. Il-kelma tagħha kienet lilek biss għandi. U kienet mimlija tama. Għalina eżempju kbir, anki f'dan il-ġublew li qed niċċelebraw tat-tama, li ma nibqgħu naqtaw qalbna qatt nitolbu. Il-mulej jismana. U Ġesu fil-Vanġelu tal-lum urina ċar. Min l-ebda li ma missier sa missieru se jitolbu, ibnu se jitolbu ħobża u jagħtih ġebla. Li huwa missier se jitolbu li ma iben se jitlob il-missieru ħuta u jagħtih serb. Il-mulej jagħtina żgur dak li hu taġit għalina. Aħna nitolbu u dik hija s-sejħa tagħna li ma naqtaw qalbna qatt u insaħħu t-tama tagħna permezz tat-talb.
Kultant ma jkunx eżatt kif tlabni aħna, ma jiġix dak li tlabna aħna, imma forsi ma kienx neċessarjament dak li hu tal-aqwa ġid għalina, dak li natanna, imma żgur u kun tal-aqwa ġid għalina dak li l-mulej jaħseb li hu hekk. U dak li l-mulej jagħtina ikun l-aqwa ġid għalina f'dak il-mument u f'dak il-ħin. Alla volja aħna ma narawx. Walhekk ħafna illum nitolbu ħafna l-mulej biex ma naqtaw qalbna qatt nirringrazzjawh u nitolbuh. U ma nitilfux il-fiduċja tagħna fih. Dan huwa hekk mixja sabiħa illi nistgħu nagħmlu f'dan ir-randan illi nitħeġġu fit-talb tagħna. Narfu napprezzaw, nsibu mumenti tajbin fejn ma nieqfu qatt nirringrazzjaw il-mulej u ma nibżawx nitolbuh dak li għandna fil-qalb tagħna. Hekk issa nresqu t-talbit tagħna f'riġlejn il-mulej u nitolbuh jilqa' dawn it-talbit tagħna. Nitolbu għal-Quddusija tiegħu il-Papa biex il-mulej jagħtih id-dawl ħalli jkompli imexxi l-Knisja tiegħu u jagħtih is-saħħa speċjalment f'dawn iż-żminijiet. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-mexxejja kollha tad-dinja biex jarfu jagħmlu l-ħidma tagħhom kollha ħalli jaħdmu għall-paċi, għall-ġustizzja u għall-libertà u għal dak li tassew iġib il-paċi fil-qalb u fost il-popli. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal morda kollha li għaddejjin minn diffikultajiet biex isibu min jgħinhom u jaqaf magħhom fid-diffikultajiet tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għalina l-koll biex qatt ma naqtaw qalbna qatt nitolbu u nemnu fil-qawwa tat-talb. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu fl-aħħar nett għall-eżis mejtin tagħna biex il-mulej jagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Ġesu nirringrazzjawk ta' dak kollu li inti tagħmel magħna. Nitolbuk tgħinna biex aħna dejjem napprezzaw ir-rigal sabiħ li tajtna tal-ħajja tagħna u li ma naqtaw qalbna qatt. Nroddulek ħajr u nitolbuk. Dan kollu nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu biex is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Fejn nagħtijek mulej għati widen għat-talb li tagħna. Ilqa' l-offerta li qed nagħmlulek u reġġa' lura lejk il-qlub tagħna l-koll. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfa' qlubna l fuq.
nirfawhom lejn il-mulej, niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax inti ta' kull sena l-fidili tiegħek jogħġbok tagħtihom li jitnatfu fruhom u jistennew bil-ferħ il-misteru tal-għid biex b'ħeġġa akbar jagħtu qima lilek kif inhu dmirhom, jgħixu aħjar is-sagramenti li bihom twildu mill-ġdid u hekk jitwasslu għall-milja tal-grazzja ta' wliedek. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli u maqtajja kollha tal-eżerċit tas-sema ntennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla edha. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għola tas-smawiet, mbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fl-għola tas-smawiet. Missier ħanin, int li taħkem fuq kull seta' aħna nberkuk bibnek Ġesu Kristu Sidna li ġie fostna fismek u l-kelma li bija l-bnedmin isalvaw li jintati l-mitinbin it-triq li minna jaslinna slim tiegħek. U Alla missier tagħna l-koll, meta aħna tbedna minnek, int reġġajtna għandek Ġesu Kristu ibnek li tajtu għal-mewt biex aħna nitħabbu miegħek u nħobbu l-xulxin. Għalhekk aħna niċċelebraw l-biberija miegħek li ħejja Kristu għalina nitolbuk biex tqaddes bil-barka tal-Ispirtu tiegħek daw l-offerti. Aħna qegħdin nagħmlu dak li ordnanna ibnek. U meta wasal biex jagħti ħajtu ħaj salvana, waqt li kien fuq il-mejda mal-apostli tiegħu ħaf idejh il-ħobs, radlek il-ħajr birek. Qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla dak il-lejl ħal kalċi waqt li xandar ħnina tiegħek taħ id-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Salvana jentu salvatur tad-dinja bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Mulej Alla tagħna, ibnek ħallina dan ir-ranta mħabtek għalhekk aħna qegħdin nagħmlu t-tifkira tal-mewt u l-qawmin tiegħu għall-ħajja, nofrulek dak li inti stess tajtna is-sagrifiċċju tal-ħbiberija sħiħa tagħna miegħek. Missier qaddis nitolbuk ilqana l-kol ma' ibnek. U f'din it-qarbina li se nagħmlu għatina l-Ispirtu qaddis tiegħek ħajbiet minn fostna kull ma jifridna u jżommna f'xirka waħda mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu, l-isfijiet kollha u mal-poplu tiegħek kollu. Għamel il-Knisja tiegħek tkun għall-bnedmin kollha sinjal ta' dawajn taslim. Kif ġbartna hawn madwar il-mejda tibnek frabta ta' mħabba mal-Verġni Mqazza Marija u Alla mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Martri u mal-qaddisin kollha hekk jiġbor il-bnedmin ta' kull sura u ta' kull xorta, ta' kull ġens u ta' kull ilsien biex jissieħbu fl-imkien faqda sħiħa bejniethom madwar il-mejda tiegħek ta' dejjem f'dinja ġdida fejn tiddi l-milja tas-sliem bi Kristu Sidna. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġuħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew issa nitolbu bit-talba li għallimna li mallem tagħna għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. Ladda ħannix f'tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna jtolbuk mulej minn kull deni għatina fit-tieba ħina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna
u nistennew tamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn nubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek għad jaslim u l-għaqda li intrid fejn li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi ta' Kristu lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja tina l-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu dak li jneħħi d-nubit tad-dinja ħen jindawk li ma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, int tajtna dawn il-misteri qaddisa biex isaħħu fina t-tiġdid tagħna għamel li jkunu għalina ta' fejqan minn issa u għal dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Berikom Alla li jista' kollox, il-Missier li ben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Irroddu ħar lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta.
Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Araw blima għozza ħabna il-missier. Nistgħu nissejħu u li talla u hekk aħna tassew. Din il-kelma tal-Apostlu San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu tkun ta' kuraġġ għalina aħna u nibdew il-ġublew imqaddes tas-sena 2025, ġublew li l-Papa jixtieqna li fih nikbru bħala pellegrini tat-tama. Il-pellegrin huwa bniedem f'mixja. Il-pellegrin tat-tama jaf li hemm weda kelma li mhux se tonqos u li mhux se tqarraq bih. It-tama tagħna mhijiex illużjoni, mhijiex ħrafa, mhijiex ħlieqa tal-bnedmin, it-tama tagħna hija persuna, Ġesu. Aħna pellegrini li pass daqqa notru u daqqa le, resqin leh. Noħolmu biex din il-festa kbira ta' ħniena ma tkunx biss ta' ġitalija, imma ta' faraġ għal proxmu. U tassew din is-sena tkun għal poplu tagħna festa kbira ta' ħniena. L-isem tal-Missieru, tal-Ibenu, tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana smatab tana l-sejnu għafmana, glorja l-Missier Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik jismat tal-tana, ġesu li t-wet għalina tukun ben tijek bħanna. O ġesu tijaj għaffrinna d-nubietna ħlisna minnar tal-infern u l-ġenna l-kolla specialment l-dawk li aktar għandhom bżon ta' ħina tijak. L-ewwel misterjum tad-dawl meta s-Sinjur ta' Jeżus Kristu tagħmet fi xmara Ġordan. Missiena li inti fis-mewid jitqadas ismek, tiġi salt nagħtek kull tritint kif fis-semek da fl-art. Ħobża ta' kuljum atina llum, aħfirna d-dubietna bħalma naħfir minnu ħati għalina u la daħanix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima rik Marija, bil-grazzja mni għal-munej miegħek imberkin fost nisam bek il-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlaparina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija, bil-grazzja mni għal-munej miegħek imberkin fost nisam bek il-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlaparina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija, bil-grazzja mni għal-munej miegħek imberkin fost nisam bek il-frotta ġuftijak Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek, imberk inti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek, imberk inti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek, imberk inti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek, imberk inti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek, imberk inti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek, imberk inti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek, imberk inti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria l-Missir Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santisma u rina l-inti jomna għalik jisma talb tani ġesu li l-biletalina tikun bniedem bħanna. Oġus tijaj aħfrinna d-nubitna. Eħlisna minna tal-infern u l-ġena l-erwih kollu, speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżon tal-ħna tijak. Tini misterju minn tad-dawlam ta' Sjun Ġan Ġistu, wera minnu fit-tiex ta' kana. Missirna li jinti fis-smewit jitqaddes ismek, tiġi salt natek kull tritint kif is-semek da fl-ard. Ħobża ta' kuljum matina llum, aħfirna d-dobitna bħalma naħfru l-menuħa tijalina u la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek, imberk inti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek, imberk inti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek, imberk inti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek, imberk inti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek, imberk inti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek, imberk inti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek, imberk inti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek, imberk inti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek, imberk inti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek, imberk inti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria l-Missir Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santisma u rina l-inti jomna għalik jisma talb tani ġesu li twiletalina tikun bniedem bħanna. O Ġesu tijaj jaffrinna d-nubitna ħlisna minna tal-infern. Kull ġenna l-erwih kollu, speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżon ta' ħna tijak. Tilet misterju ta' dawn ta' Sjun Ġan Ġistu ħabbar is-saltna talla u sejja ħall-indima. Missirna li inti fis-smewit jitqaddes ismek tiġi salt natek kull tritint kif is-semek da fl-ard. Ħobża ta' kuljum matina llum, aħfirna d-dobitna bħalma naħfru l-menuħa tijalina u la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek, imberk inti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek, imberk inti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek, imberk inti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek, imberk inti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak ġasum.
Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mnejmijek imberkinti fost nisam bek il-frott ġiftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mnejmijek imberkinti fost nisam bek il-frott ġiftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mnejmijek imberkinti fost nisam bek il-frott ġiftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mnejmijek imberkinti fost nisam bek il-frott ġiftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mnejmijek imberkinti fost nisam bek il-frott ġiftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mnejmijek imberkinti fost nisam bek il-frott ġiftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missi Liben u l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina l-inti jomna għalik jismat talbtan Ġesu twilet għalina u rrit ikun bnidem bħanna. O Ġesu tijaj għaffilna d-nubietna ħlisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erbuħ kolla speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżon ta' ħina tijak. Fir-raba misterju minn tad-dawl ta' Sjudan Kristu tbiddel u dim l-apostli fuq il-muntanja Tabor. Missina li jinti f'smawiet jitqaddes ismek tiġi salt natek kull tritint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħa għalina u la daħanix fit tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mlejmijek imberkinti fost nisam bek il-frott ġiftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mlejmijek imberkinti fost nisam bek il-frott ġiftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mlejmijek imberkinti fost nisam bek il-frott ġiftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mlejmijek imberkinti fost nisam bek il-frott ġiftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mlejmijek imberkinti fost nisam bek il-frott ġiftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mlejmijek imberkinti fost nisam bek il-frott ġiftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mlejmijek imberkinti fost nisam bek il-frott ġiftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mlejmijek imberkinti fost nisam bek il-frott ġiftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mlejmijek imberkinti fost nisam bek il-frott ġiftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mlejmijek imberkinti fost nisam bek il-frott ġiftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missi Liben u l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina l-inti jomna għalik jismat talbtan Ġesu li twilet għalina li tikun bniedem bħanna. Oġus tijaj għaffrinna d-nubietna ħlisna minn nar tal-infern. U l-ġenna l-rebuħ kolla speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżon ta' ħina tijak. Fil-ħamsu l-ħar misterju minn tad-dawl meta s-Sjudan Kristu waqqaf l-Ewkaristija tifkira tal-misteru tal-ħajt. Missirna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi salt natek kull tritint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħa għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mlejmijek imberkinti fost nisam bek il-frott ġiftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mlejmijek imberkinti fost nisam bek il-frott ġiftijak ġasun.
Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mnejmijek, mberkinti fost nisa bek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mnejmijek, mberkinti fost nisa bek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mnejmijek, mberkinti fost nisa bek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mnejmijek, mberkinti fost nisa bek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mnejmijek, mberkinti fost nisa bek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mnejmijek, mberkinti fost nisa bek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mnejmijek, mberkinti fost nisa bek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mnejmijek, mberkinti fost nisa bek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missir Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewa ta' matana, slima lik lek nejdu xaħna t-tulufnati u jiteva, jek it-niedu aħna li nibku f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela fukatatana dawar lejna dawk lajnejn tijeku tal-ħnina, urina u dan it-tulufnament il-ġesu frottimbirek tal-ġuftijek, oħanina u pija u ħelwa u Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti bismewiti tqaddes ismek tiġi salt natek kull tritint kif issemek da fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum, aħfirna d-dubietna bħalma naħfru l-menuħa tiegħalina, u la daħanix fit-tiġrib iżda l-isna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mnejmijek mberkinti fost nisa bek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missir Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Tijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddilina. Jistruma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu smana. Kristu ilqa tal-btana. Kristu il-qattal btana. Fis-seta Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trita mqazza Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja talla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok knina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera ta' dusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Lavorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessori.
tal-Miżuri, itlob għalina, Sultana tal-Verġni, itlob għalina, Sultana tal-Qaddisin kollha, itlob għalina, Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, Sultana mtella s-sema, itlob għalina, Sultana tal-Rużarju Mqaddes, itlob għalina, Sultana tal-Familja, itlob għalina, Sultana tal-Paċi. itlob għalina. Ħaruf tala li tneħħi d-nubit tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej, Ħaruf tala li tneħħi d-nubit tad-dinja. ismana nitolbuk mulej, Ħaruf tala li tneħħi d-nubit tad-dinja. ħenna lina, Itlob għalina għaddisom malla. biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Għati li inna għaddeja tijek mulej għalla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu l-ġisem bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, nkunu meħlusin midwejaq tissa u ngawdu l-għena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Idfa bil-qawwa talla. Fil-qieħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erbieħ. Amen. Talba San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek il-libnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalanna l-grazzja l-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Bastian Martri, itlob għalina, San Tirrokku, itlob għalina, San Pawl Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falson, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, intom il-qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla lina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtina t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina tolbuk li imu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla jeda dak repetinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem qaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu sagrament tal-artal, imbirek l-Ispirtu Santo Paraklitu, imbirek l-kbirhom talla Marija Santisma, imbirek l-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha. Birek it-tlu glorjus tagħha fis-sema. Birek l-isem ta' Marija Verġni Uom, birek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, birek għala flanġi u l-qaddisin kollha tiegħu.